29 ta' Jannar, San Benild Romancon, brader ta' San Juan Battista de la Salle, għex bejn l-1805 u l-1862. Minħabba li l-festa liturġika ta' dan il-brader taħabat fit-13 ta' Awwissu u dakinhar l-iskejjel ikunu bil-vaganzi, il-festa tiegħu tiġi ċċelebrata llum. Kien jismu Pierre qabel ma daħal brader ta' de la Salle. Twieled fl-14 ta' Ġunju. Il-familja kienet tgħix mix-xogħol tar-raba'. Ommu rawmet fih devozzjoni kbira lejn l-Ewkaristija u lejn il-Madonna. Ta' 12 sena għamel l-ewwel tqarbina. Ta' 14 sena daħal brader missieru għeddu li inaqqaslu semu mill-wirt jekk jitlaq mid-dar. Fl-1820 irċieva l-barka ta' missieru u beda n-novizzjat. Wara sena ta' formazzjoni ġi mibgħut jgħallem u wara sentej ġi mitlub jgħallem fi skola oħra. Brader Benild kellu jiffaċċja tfal li kienu violenti, vandali u mimlijin illa. It-tagħlim tal-katekiżmu kien is-suġġett preferit tiegħu. Kien fl-1841 meta San Benild ġie mibgħut fir-raħar ta' Soyes. Baqa' hemmhekk sakemm miet fl-1862. Minn barra li kien il-kap tal-iskola kien ukoll is-superjur tal-komunità. Speċjalità tiegħu kienet it-tħejjija tat-tfal biex jirċievu l-Ġesu sagramentalment fl-ewwel tqarbija. Id-devozzjoni li nissel fil-qlub ta' kulħadd lejn l-Ewkaristija u lejn il-Madonna wettqu mirakli fl-erwieħ. Fl-20 sena li dam jgħallem aktar minn 265 vokazzjoni għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża, stqarrew li kienu jafu il-vokazzjoni tagħhom wara Alla lill-brader Benild. Miet fit-13 ta' Awwissu tas-sena 1862 b'kankru fil-fwied meta kellu 57 sena. Il-Papa Pawlu VI iddikjarah qaddis fis-sena 1967. Skola tal-Frers ta' Sliema hija ddedikata lil San Benild. Dan li ġej huwa parti mid-diskors tal-omelija fl-okkażjoni tal-kanonizzazzjoni ta' San Benild mill-Qaddis Papa Pawlu VI. Ħuti u wuliedi li issa se tqisu lil brader Benild bħala figura eċċellenti. Intom tagħmlu hekk għax tafu li matul ħajtu kien imżejjen bl-umiltà, bis-silenzju, bis-sempliċità li ma tantx kellhom valur fis-soċjetà li fiha sapruhu. Intom issaqsu lilkom infuskom x'kienu l-kwalitajiet li taw valur lil din l-eżistenza moħbija tiegħu. It-tweġiba tiġi faċilment u immedjatament. Il-qdusija tiegħu tinsab fit-tip ta' ħajja li hu għex b'referenza totali għal Alla. Kienet din it-tip ta' ħajja imdawra totalment ma' Alla, totalment involuta fit-tweġiba tiegħu għall vokazzjoni tiegħu, assorbita totalment fit-talb u fl-osservanza tal-azzjonijiet xierqa għal ħajja ta' reliġjuż, totalment mimlija bit-trasmissjoni tal-veritajiet kbar tar-reliġjon lill-imħuħ innoċenti ta' studenti żgħar, totalment iddedikata għal konverzazzjonijiet sempliċi u spontanji ma' Alla, ma' Kristu preżenti fl-Ewkaristija, ma' Marija u Ġuseppi u l-qaddisin kollha. Ma kienx din il-ħajja karatteristika ta' dan il-qaddis ġdid tagħna Benild? Xhieda fuqu li ntqalet repetittivament hija din. Huwa kien jitlob il-ħin kollu il-kuruna tar-Rużarju qatt ma kien iħallija minn idejh u kienu jirreferu għalih bħala ir-raġel bil-kuruna tar-Rużarju. Iżda l-qdusija tiegħu kellha aspetti oħra, kienet nistgħu ngħidu arti kif wieħed jgħix,
bilanċ sabiħ ta' żewġ prinċipji mħadna, wieħed ir-rieda interjuri u l-ieħor ir-regola esterjuri. Huma daw li trasformaw l-eżistenza umli tiegħu fenomenu morali ta' sbuħija umana. Xtaqt inżid ukoll parti mill-messaġġ tal-Arċisqof Charles Scicluna lill-għalliema li jingħata fit-18 ta' Settembru tas-sena 2017. Aħna nixtiequ li min imiss magħna ikollu esperjenza li televah, li tgħallmu, li tkabbru, li timmaturah. Imma l-ewwel irridu naċċettaw lil dak li jkun bil-bagalja kollha tiegħu. Intom tafu li llum diversi tfal jiġu bagalja ta' trauma jew inkella bagalja tqila ħafna li naqnaqas jifilħu jġorruha. Mhux jekk ngħid għall-bagalja, mhux qed ngħid għall-bagalja tal-kodba imma għal dik tal-esperjenza tal-ħajja. Il-ħidma li qed tagħmel mhuwiex biss xogħol imma missjoni, vokazzjoni. Inti msejjaħ biex tkun għalliem tal-ġenerazzjonijiet futuri. U waqt li qed tagħmel hekk ser titqaddes anke bil-paċenzja li jkollok bżonn tieħu. Din se tkun it-triq tal-qdusija tiegħek u fl-istess ħin ukoll ikollok il-ferħ tara il-ġenerazzjonijiet futuri li bil-ħidma tiegħek u ta' sħabek flimkien qed jikbru b'saħħithom ferħanin, jieħdu pjaċir jiġu l-iskola u mhux jgħidu uff xi dwejjaq. Kultant tirrealizza wkoll it-tfal meta jaslu l-iskola qed iħossuhom in a safe environment għaliex qabli barra ma jħossuhomx safe. Dak huwa privileġġ kbir li inti bl-imħabba tiegħek mingħajr ma ssir possessiv qed toffri lill-istudenti wkoll a safe environment mhux biss fiżikament imma psikoloġikament, emottivament u anki spiritwalment. Ejjew niftakru nitolbu għall-għalliema kollha, mod speċjali dawk li jgħallmu ir-reliġjon Kattolika, il-Brothers, is-soċji tal-mużew u bosta katekisti u mexxejja ta' gruppi kattoliċi oħra fid-diversi għaqdiet li jeżistu imxerdin mal-gżejjer tagħna. Dawn ħafna minnhom jagħmlu xogħol vera minn qalbhom, ġieli b'mod volontarju, u huma imprezzabbli kemm għall-Knisja kif ukoll għas-soċjetà b'mod ġenerali. San Benilt, nitolbuk itlob għalihom. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, inta żirt lil San Benilt biex jagħti edukazzjoni nisranija lit-tfal u liż-żgħażagħ. Għajjem fil-Knisja tiegħek brothers u għalliema nisa u rġiel li jingħataw b'qalbhom kollha biex jedikaw lit-tfal u liż-żgħażagħ sew bħal bnedmin u sew bħal ansara. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.